Fuq Twitter il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Mezzola qalet li pajjiżna qed ikun dajjef ma' minnu b'saħħtu u b'saħħtu ma' dajjef. Dan brabta mal-każ uffiċjal fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Safi li allegatament spara lejn immigrant waqt ir-rewwixta li saret fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa li għadda. Mezzola għamlet retweet għal fatt li l-uffiċjal ingħata l-ħilsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet u s-27 immigrant mixlija li wettqu ħsarat fiċ-ċentru ta' detenzjoni u li ħebbew għall-uffiċjali fiċ-ċentru baqgħu jinżammu arrestati. Meta ssibt l-uffiċjal għas-servizzi fiċ-ċentru ta' detenzjoni tressaq il-qorti, id-difiża qalet li l-klijent tagħha spara minħabba li kien aggredit minn immigrant. Intqal ukoll kif l-immigrat in kwistjoni kien se jaqbeż fiż-żona privata tal-ajruport. Il-qorti tat il-ħelsin mill-arrest lil Bartolo diversi kundizzjonijiet fosthom dik ta' depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro u li jrid jiffirma fl-assa tal-qawra 3 ijiem fil-ġimgħa. Il-qorti ordnat lill-imputat biex ma jersaqx lejn iż-żona taċ-ċentru ta' detenzjoni.